Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija attenda riċeviment f'taslima li jiġi organizzat b'mod annwali mill-Partit Nazzjonalista fl-okkażjoni tal-Indipendenza. Ir-riċeviment tal-ġimgħa filgħaxija ġab fit-tmiemu l-programm ta' attivitajiet li organizza l-Partit Nazzjonalista fl-okkażjoni tal-54 anniversarju mill-kisba tal-Indipendenza. F'diskors qasir li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, ringrazzja lil daw kollha li taw semhom sabiex il-festi tal-Indipendenza kienu daqshekk ta' suċċess. U appella lin-nies sabiex jersqu l-qudiem bl-idejat u l-problemi tagħhom fejn imbagħad wiegħed li ser tkun qed tiġi mħaddna komunikazzjoni bejn iż-żewġ naħat. Dr. Adrian Delija spjega kif il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem sabiex ikollu l-abbiltà li jisma' u jilqa' l-idejat tal-poplu. U għasaħaq li l-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex isir oppożizzjoni li tippreżenta u tbiddel liġijiet, tbiddel id-drittijiet, tagħmel differenza fis-soċjetà u tbiddel il-ħsieb tal-gvern. Fost dawk li attendew ir-riċeviment kien hemm diversi deputati u anke kandidati għall-Parlament Ewropew.